Inħarġet ordni ta' amministrazzjoni għal bank reġistrat Malta li fost id-diretturi tiegħu għandu lill-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi. Dan fuq rakkomandazzjoni tal-Bank Ċentrali Ewropew. Il-bank li għandu uffiċini f'Portomaso jismu Nemea u jopera online u dwaru ħarġet ukoll twissija mill-Malta Financial Services Authority. Dan wara li rriżultaw sensiela ta' noqqasijiet regolatorji bl-MFSA tgħid li ħadet azzjoni bilan li tissalvagwardja d-depożitanti u lill-kredituri. L-MFSA qalet li ħattret lil PricewaterhouseCoopers biex tamministra l-assi tal-bank għall-iskop li jkun imħares l-interess tad-depożitanti u klijenti oħra. L-istess ditta ta' awdituri għandha tassumi kontroll tan-negozju tal-bank u tieħu ħsieb aspetti oħra skont l-ordni li tista' tagħti l-MFSA. Intqal li din il-miżura ta' prekawzjoni se tibqa' fis-seħħ sakemm l-MFSA tindika mod ieħor. L-MFSA konfermat li l-ispezzjoni fuq dan il-bank saret flimkien ma' membri tal-Bank Ċentrali Ewropew u kienet iffinalizzata dan ix-xahar. Dan il-bank kien imwaqqaf fl-2008 u jispeċjalizza f'servizzi bankarji u ta' investiment għal nies bidħul b'saħħtu madwar il-kontinent Ewropew. Nemea Bank m'għandux ferat iżda joffri l-prodotti u s-servizzi tiegħu kollha online. Il-bank huwa wkoll membru tal-iskema ta' kumpens għal depożitanti Maltin. Skema li tħares l-ewwel 100,000 euro f'investiment li jkollu l-klijent. Bħala bank online, Nemea jaħdem bi spejjeż inqas minn banek tradizzjonali. Però jidher li dan ma żammx lil bank milli jidħol f'diffikultà. Għalkemm l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi huwa wieħed mid-diretturi tal-bank ma jidhirx fis-sit elettroniku tal-kumpanija mad-diretturi l-oħrajn. Però s-sem tiegħu huwa konfermat minn tarif tar-reġistru tal-kumpaniji mal-MFSA. Direttur ukoll hemm Joe FX Zara li l-Papa Franġisku ħatru fuq kummissjoni speċjali dwar il-finanzi tal-Vatikan.